Il-kap tal-programmi ta' Net Television Fabian Demikoli mistenni rreżenja mill-kariga tiegħu biex ukoll jeħles mill-konfużjoni li qed tirrenja fil-Partit Nazzjonalista. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd f'aħbar oħra mill-qalba tal-Partit Nazzjonalista. Fabian Demikoli huwa wieħed minn sensiela ta' persuni li qed jaħsbu li tilqu mill-istamperija. Bl-imkejjen tal-kulħadd jgħidu li Demikoli diġà għandu impjieg alternattiv lest fejn imur. Fabian Demikoli għandu storja ta' 5 snin f'Media.Link. Mimma xara bank Fabian Demikoli kien mar mal-medja tal-Partit Nazzjonalista bħala kap tal-aħbarijiet fl-2014 wara li Simon Busuttil kien laħaq kap tal-Partit Nazzjonalista. Meta mbagħad Adrian Delija sar kap tal-Partit Nazzjonalista, Demikoli tneħħa mill-kap tal-aħbarijiet u minn hemm inħatar kap tal-programmi. Iżda f'din il-kariga sab sitwazzjoni fejn kien isir biss dak li rid Pier Portelli li sa ftit tal-ġimgħatilu kien kap eżekuttiv tal-medja tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess ħin Demikoli kien għata ċerti proġetti partikolari, bħal produzzjonijiet fl-okkażjoni ta' anniversarji ta' Net Television u sema attiv ħafna fil-maratoni ġbir ta' fondi tal-Partit Nazzjonalista. Iżda anke minn dawn se jitlaq għax Demikoli sab impjieg lil mill-Partit Nazzjonalista li bħalissa għandu tirrenja inċertezza enormi fost il-ħaddiema tiegħu. Din il-ġimgħa Robert Arrigo mar jgħid fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista li r-riżultat tal-inkwiet fil-Partit Nazzjonalista ntilfet il-maratona ta' Ġunju u din jista' jkollha konsegwenzi koroħ fuq il-finanzi tal-partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.